Kollegi, ħbieb, fisem id-Dipartiment tal-Malti nilqakom għal okkażjoni oħra tal-konferenza Dunkarn. Li din is-sena se tieħu l-forma ta' 3 diskorsi osra tal-Professur Dominic Fenech, ta' Dr. Simona Zoppardi u tal-Professur Emanuel Mifsud dwar il-politika fil-poeżija ta' Dunkarn. Aktar tard se nintroduċi s-suġġetti rispettivi li se jitrattaw. Iżda qabel dawn id-diskorsi, xieraq ngħid kelmtejn osra li jfakru lil Carmen Micallef Boħaġar, il-fundatriċi ta' din il-konferenza. Kif ħafna minna nafu, twildet u trabbiet li Xandra fejn temmet b'suċċess kors ta' infermiera. Fi żmien il-kriżi tal-Kanal Suez, sudditi Ingliżi bħalma kienet u familta kellhom iħallu il-pajjiż. U meta ħabtilhom pulizija wara nofs il-lejl biex jafża lila u lil Ħuta, Pina u Giovanna li kellhom jitilqu, ingħatawlhom 24 siegħa imbagħad imtawla għal 28 siegħa biex jagħmlu dan bil-ftit ħwejjeġ li setgħu jieħdu magħhom. Omma kienet mejta u missiera seta' jibqa' li Xandra għax kellu aktar minn 60 sena. Iżda għażel li jmur jgħix Londra ma' wliedu eżiljati. F'Lixandra Carmen Micallef Boħaġar kienet tħobb taqra xogħlijiet li kienu jinġibu hemm minn Malta mix-xirka tixrid qari Malti u propaganda. Meta missiera darba inserta qed taqra l-poeżija Warda li tgħid ġrajieta ta' Dunkarn u wera interess f'dan il-qari tagħha, ġiet għan-nebħa li tikteb ittra lil poeta Malti. Kisbet l-indirizz tiegħu mingħand Ivo Muscat Zoppardi, figura oħra kolta fil-komunità Maltija tal-Eġittu, u b'hekk bdiet il-korrispondenza bejna u Dunkarn, li baqgħet għaddejja mill-1940 sal-1961, is-sena li fiha miet il-poeta. Mill-1971 bdiet iżżur Malta regolarment biex tikkommemora lil poeta nazzjonali. U minn flusa ħalliet tifkiriet tiegħu u żejnet monumenti fejn twieled, trabba, għex perjodi ta' ħajtu, ħadem bħala librar, għallem u miet. Jiġifieri ħażebbuġ ta' Sliema, il-Belt, il-Biblioteka Nazzjonali, is-Seminarju illum il-Kurja u l-isptar dak iż-żmien Blue Sisters. Carmen Micallef Boħaġar daħlet ukoll għall-ispejjeż ta' pubblikazzjonijiet dwar Dunkarn li għadna nqisuhom fundamentali. Pereżempju, Dunkarn il-poeżiji miġbura ta' Oliver Friġġieri. Ippubblikat ukoll it-taħdita li Friġġieri kien ta' fit-tieni okkażjoni ta' din il-konferenza, bit-titlu Mekkaniżmi metaforiċi f'Dunkarn. Ikkummissjonat ħafna tifkiriet ta' awturi oħra Maltin u għenet b'mod tassew ġenerus lill-organizzazzjonijiet bħall-Għaqda tal-Malti Università biex ifakru lil figuri bħal Dunkarn. Fuq kollox, fis-sebgħinijiet tas-seklu l-ieħor, Carmen Micallef Boħaġar waqfet bi flusa fondazzjoni bilan li ssir din il-konferenza kull sentejn dwar xi aspett tal-poeta nazzjonali. Illum qed nerġgħu nonoraw dan il-ftehim għal darb'oħra. U b'hekk qed inżommu tradizzjoni li issa ilha għaddejja deċenni sħaħ. Għalija, Carmen Micallef Boħaġar tirrappreżenta il-ġid li jista' jsir fil-firda u d-distanza. Paul Ricoeur jgħid li l-awtur jibda jeżisti meta wara mewtu il-kitbiet tiegħu jibdew jitkellmu minn floku, bi spostament kontinwu tas-sensibilità tiegħu għal ġo ċirkustanzi u żminijiet li fihom hu qatt ma kien preżenti, qatt ma rifes. Jien nara f'Carmen Micallef Boħaġar esperjenza simili. Fil-bidu korrispondiet ma' poeta ħaj, iżda minn distanza ġeografika li ħtieġet il-kelma miktuba,
imbagħad kompli tikkorrispondi mal-patrimonju ħaj tiegħu minn distanza temporali dejjem tikber. Iżda bl-istess medju fundamentali. Il-kelma issa mwettqa fl-għamla ta' konferenzi, pubblikazzjonijiet u xandiriet. Fuħut mill-ittri li batilha Dunkarm hemm referenza għad-distanza kbira bejniethom u għaż-żmien twil ġieli xhur sħaħ li xi ittra tagħha kienet tkun ħadet sakemm waslet għandu, speċjalment matul is-snin tal-gwerra. Hemm ukoll referenza għal xi ittri li ntilfu fit-triq. Din hija r-rotta prekarja iżda minħabba f'hekk mimlija sinifikat tal-kelma miktuba li l-ħtieġa tagħha titnissel mit-tbejjed. Il-kelma iġġustifikata b'dik il-firda li Riker isejħilha produttiva. Sewa x'toħroġ ir-realtà tal-qari għax tesiġi impenn interpretattiv. Għax imbagħad għaf titlob kultura istituzzjonalizzata meta tgħaddi minn ġenerazzjoni għal oħra. Minħabba li għexet din l-esperjenza ta' tbejjed produttiv li xandra, il-gwerra, l-eżilju mill-kultura ta' trobbija tagħha u żmien innifsu dejjem għaddej wara l-mewt ta' Dunkarm, Carmen Micallef Buħaġar setet tapprezza aktar il-possibiltajiet ta' resqien kulturali u istituzzjonali lej poeta preżenti biss fil-kelma elokwenti tiegħu. Prominenti biss fl-idjoma lirika tiegħu. Jien naħseb li l-użu siwi li Carmen Micallef Buħaġar għamlet mid-distanza dejjem tikber bejna u Dunkarm għandha tnebbaħna. Kemm biex fil-firda naraw lok għal forom ġodda ta' resqien kulturali u interpretattiv lejn l-awturi li ffurmawna, kif ukoll biex inqisu żieda fi żmien bejn il-ħajja ta' awtur u bejna bħala waqt dejjem aktar opportun għal apprezzament akbar tal-wirt letterarju storiku kulturali li ħallilna. Nistieden issa lil Professur Dominik Fenek jagħmel id-diskors tiegħu dwar il-perjodu bejn iż-żewġ gwerer dinjija bħala żmien ta' tibdil u qawmien politiku u kulturali li jixħed dawl fuq il-poeżija ta' Dunkarm.